f'dak iż-żmien Ġesu qal: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabadt. Iżda hemm mudija li biha għandi nitgħammed u xtieqa għandi sa ma dan isseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Imkien ma naraw l-onestà ta' Ġesu tispikka aktar milli f'dan il-Vanġelu tal-lum. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu eżatt dak li għandhom jistennew jekk huma jaċċettaw is-sejħa li jkunu messaġġiera tal-aħbar it-tajba tiegħu. Ma' Ġesu m'hemmx triq tan-nofs, jew inti miegħu jew kontrih. Dan jinvolvi impenn totali u assolut min-naħa ta' dak li jkun, la darba id-deċiżjoni li s-servih tkun ittieħdet. Ġesu jsir u għandu jibqa' dejjem l-ogħla prijorità fil-ħajja tad-dixxiplu. Meta wieħed jissottometti ruħu għar-rieda mqazza ta' Alla, huwa proprju meta jitlaq dawk il-persuni u l-affarijiet li għalih jidhru prezzjużi li mbagħad jiksibhom lura b'mod isbaħ anki għal mid-darba aktar. Huwa tassew Ġesu li għandu l-post ewlieni f'qalbek u f'ħajtek? Għażiż Ġesu, urini li mhux dak li nitxaħħat minnu li jimporta, daqskemm dak li ser nirċievi lura, u dini il-weda tiegħek tal-ħajja ta' dejjem. Amen.